B'finanzjament ta' madwar 780,000 euro fuq medda ta' 3 snin, il-Ministeru għas-Solidarjetà Soċjali tissiġilla ftehim soċjali ieħor ma' SOS Malta biex permezz tas-servizz kellimni.com jagħti appoġġ online fuq bażi personali. Dan is-sostenn jingħata online b'mod individwali u anke permezz ta' group therapy. Kollox se jingħata ma' 9,600 sigħa ta' online mentoring, 800 sigħa ta' counseling individwali u 80 sezzjoni ta' group therapy. Bin dan is-servizz jibbenefikaw persuni li jiffaċċjaw esklużjoni soċjali, abbuż, negliġenza, diffikultajiet psikoloġiċi jew li jkunu fi bżonn ta' appoġġ emozjonali u morali. Claudia Taylor East minn SOS Malta qalt li kull ma jmur dan is-servizz qed jikber u jilħaq aktar nies. Kull dbatija li hemm lill-persuna qed tgħaddi minnha kellimni.com nistgħu nilħquh. Ikonna mal-9,000 user fis-sena. Jiġifieri tistgħu timmaġinaw kull chat tieħu anki siegħa biex il-professjonist ikun jista' jgħin kemm jista' jkun. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon saħaq li s-saħħa mentali hi ta' importanza kbira għax kollox idur mal-kapaċitajiet psikoloġiċi u emozjonali tal-individwu. Il-Ministru spjega li dan il-Gvern jemmel fil-bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja tant li fost l-oħrajn tal-ura l-festi pubbliċi li jaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa bilan li jsaħħa il-ħin ta' kwalità. Kemm importanti li naħdmu l-koll flimkien hemm post tal kulħadd biex ngħinu fil-qasam soċjali. Fl-aħħar mill-aħħar ngħixu ġu soċjetà waħda, s-soċjetà Maltija.